L-industrija tat-turiżmu tikkontribwixxi għal aktar minn 27,800 post tax-xogħol. Dan ifisser li wieħed minn kull 7 postijiet tax-xogħol f'Malta huma fil-qasam turistiku filwaqt li f'Għawdex din iċ-ċifra ta' wieħed minn kull 5. Dan għax f'Għawdex it-turiżmu joħloq 6,990 impjieg. Dan ħareġ minn studju kkummissjonat mill-Ministeru għat-Turiżmu li sar biex janalizza l-andament turistiku fl-2014, studju li ra l-kontribut ta' bosta involuti f'dan is-settur. L-istudju jinnota kif l-2014 Malta rnexxielha titratta l-isfida tal-istaġjonalità. Dan għax żdiedu l-iljili u n-nefqa fix-xhur li s-soltu mhumiex daqshekk popolari mat-turisti. Madwar 944,000 turist żaru Għawdex fl-2014, ammont li injetta 158 miljun euro fl-ekonomija Għawdxija. L-2014 rat ukoll żieda fit-turisti li żaru pajjiżna permezz tal-cruise liners. Dawn nefqu ma' 80 miljun euro. B'dan ir-ritmu l-istudju jbassar li għal din is-sena it-turiżmu se jiżdied b'4.1% filwaqt li fl-2016 se jiżdied b'7.5%. Previżjoni li turi s-suċċess li sena wara sena qed tesperjenza din l-industrija. L-istudju jissuġġerixxi l-bżonn ta' aktar investiment fil-kapital uman billi jinkoraġġixxi l-involviment tiżjed nies f'dan is-settur. Dan sabiex tiżdied il-kwalità fis-servizz li jingħata. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis spjega kif dan ir-rapport se jitressaq quddiem l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u dawk kollha involuti biex ikun ikkunsidrat fit-tfassil tal-istrateġija tat-turiżmu għall-2015 u l-2020.